L-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi kien qal lil John Dalli li jekku ma jaċċettax il-kariga ta' Kummissarju Ewropew kien se joffriha lil Richard Kakija Caruana. Dalli qal dan meta fil-qorti kien qed jixhed f'kawża ta' Libell li Richard Kakija Caruana fetaħ kontra l-editur tal-Malta Today Xavier Balzan. Dalli spjega kif meta kien offrut il-kariga ta' Kummissarju Ewropew kien esprima x-xewqa li ma jaċċettaħiex u kien hawn li Gonzi qallu li kien se joffriha lil Kakija Caruana. Eventwalment kien aċċetta. L-eks ministru tkellem dwar iż-żminijiet ta' wara li Lawrence Gonzi ħadd mexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dalli xed li ju kien qal lil Gonzi li jekk l-attakki fuq u kienu se jkomplu, il-Partit Nazzjonalista ma kienx se jdum ġimgħa oħra fil-gvern. Fost dawn l-attakki kien hemm ta' Daphne Caruana Galizia u ftit wara twissija lil Gonzi l-attakki min-naħa tagħha kienu waqfu. Skont dalli l-attakki kienu koordinati u hawn semma lill-ġurnalista Times Ivan Camilleri, l-editur tal-istess gazzetta Steve Mallia lil Caruana Galizia u Lu Bondi. Fil-waqt li ċaħat li l-elementi tiegħu kienu jisiru għax ma kienx sar kap tal-partit, dalli tenna li eventwalment Gonzi kien ċieħ mill-kabinett u anke ried jitfgħu il-ħabs. Dan fuq ir-rapport falz ta' Joe Zara. Huwa qal li Gonzi kien talbu jirriżenja għax qal li ma setax ikollu ministru taħt investigazzjoni. Spjega kif kien offra riżenja tiegħu iżda qal li ma jafx jekk din ir-riżenja ġiġ diskussa fil-kabinett.